Fl-okkażjoni tal-100 mit-twelid tal-eks mexxej Laburista u Prim Ministru Domingo Mintoff, l-Arkivji Nazzjonali qed jorganizza wirja ta' karikaturi li kien ġabbar Mintoff stess matul il-karriera politika tiegħu. Din il-wirja saret realtà wara diversi laqgħat bejn il-familja Mintoff u uffiċjali tal-Arkivji Nazzjonali. Din il-wirja ħadd tkun miftuħa l pubbliku fil-ġimagħtejn li ġejjin fil-Banka Ġuratali bis-Swit il-Pjazza tal-Imdina biex imbagħad il-karikaturi ħajkunu disponibbli biex il-pubbliku jkun jista' jmur jarahom fl-Arkivji Nazzjonali. One News tkellem ma' Charles Farrugia, l-arkivista li kien il-moħħ wara din l-inizjattiva. Konna f'diskussjonijiet mal-familja tal-Perit Mintoff u intlaħaq ftehim sabiex din il-wirja li huma kollha cartoons li kienu qed jinżammu fid-dar ta' Mintoff jinġabu ikunu miftuħa l-pubbliku u sar katalgu wkoll li jagħti il-kuntest storiku u politiku ta' dawn il-cartoons. Illum ukoll f'din l-attività tal-lejla sar inħabbru li l-private papers tal-ex Prim Ministru Mintoff se jkunu moddija lill-Arkivji Nazzjonali biex jiġu katalogati u biex il-qudiem jinfetħu għall-pubbliku. Din il-wirja kienet inawgurata mill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca li qalet li l-Perit Mintoff ma jistax jintesa' għar-rivoluzzjoni soċjali li l-poplu għadu jgawdi minnha sal-lum bħas servizzi soċjali u drittijiet ċivili. Il-President għalqet billi qalet li l-100 mit-twelid tiegħu għandha sservi biex il-poplu Malti jitgħallem mis-solidarjetà soċjali li rnexxielu inissel f'dan il-poplu. Tkellmet ukoll Jana Mintoff Bland li min-naħa tagħha saħqet kif missiera issa huwa għal qalbu li dak li ħabb iżomm bħala kollezzjoni se jmur għand il-pubbliku. Din hija wkoll wirja li turi r-relevanza internazzjonali li kellu l-eks Prim Ministru Mintoff tant li l-karikaturi huma fil-maġġoranza assoluta tagħhom xogħol ta' artisti barranin u li kienu ppubblikati f'pubblikazzjonijiet lil hinn minn xtutna.